Merħba. Fisem l-Università ta' Malta, jiena Mari Mikallef li ser nigratwa mill-Fakultà tal-Edukazzjoni. U jiena Wayne Farrugia li ser nigradwa mill-Fakultà tal-Arti. Nilqawkom għal din iċ-ċelebrazzjoni ta' Rat il-Ħajr f'jum il-gradwazzjoni. Fil-bidu ta' din l-Ewkaristija ta' ringrazzjament, nirringrazzjaw lill-Eċċellenza tiegħu l-Isqof Monsinjur Joseph Gallia Kurmi, li ġentilment oġbu jilqa l-istedina tal-Università ta' Malta u jippresjedi ċ-ċelebrazzjoni tal-lum. Nilqa lilkom proretturi, il-korp akademiku u fl-aħħar u mhux l-inqas nilqa lilkom sħabi gradwati fil-livell postgraduate tas-sena 2021. Illum qegħdin hawn biex kemm bħala individwi kif ukoll bħala grupp ta' gradwati ta' mill-Università ta' Malta nirringrazzjaw lil Mulej tal-għajnuna li tagħna f'dawn l-aħħar snin ta' studju li għaddew minn fuqna. F'din il-ġurnata ta' ċelebrazzjoni niftakru wkoll fl-istudenti u fl-istaff li m'għadhomx magħna. Kienu bosta dawk l-esperjenzi b'taħlita ta' emozzjonijiet differenti li għaddejna minnhom biex illum qegħdin hawnhekk għal din l-Ewkaristija ta' Rat il-Ħajr. Għalhekk, ejjew flimkien ninaqdu quddiem il-Mulej biex nirringrazzjawh ta' dan is-suċċess li ksibna, ta' kull m'għamel magħna matul dawn is-snin u biex ikun dejjem magħna fil-vjaġġ li kull wieħed waħda minna imsejħin għalih. We would like to add a hearty welcome to our English-speaking graduate colleagues. Welcome to the celebration of Thanksgiving on the much-awaited day of our graduation. Today may be considered as the link between 2 points in our life, of one continuous journey. May we take the opportunity to celebrate all we have achieved till now, and thank God for this, and also seek His guidance for the path ahead. L-ewwel qari ser jinqara minn Christine Gallia li ser tigradwa mill-Fakultà tat-Teoloġija, is-Salm ser jinqara minn Karl Karwana li ser jigradwa mill-Fakultà tal-Inġinerija u l-Vanġelu ser jixxandar mid-Djaknu Reverendu Sean Abela. It-talbiet tal-komunità se jitressqu quddiem il-Mulej fis-simna minn Dylan Sejkel mill-Fakultà tat-Teknoloġija tal-Informazzjoni u l-Komunikazzjoni, Claire Camilleri mill-Fakultà tat-Tisħiħ tas-Soċjetà, Teresa Mizzi mill-Fakultà tal-Mediċina u l-Kirurġija, Mirabella Zoppardi Delija li ser tigradwa mill-Istitut tal-Turiżmu, l-Vjaġġar u l-Kultura u Thomas Mifsud mill-Fakultà tal-Ambjent Mibni. L-offerti ser jittellaw fis-simna minn Alexia Farrugia mill-Fakultà tal-Ekonomija, Management u Accountancy, Matthew Vella mill-Fakultà tax-Xjenza, Fiona Gallia mill-Fakultà tax-Xjenzi tas-Saħħa u Clayton Saliba mill-Fakultà tal-Midja u Xjenzi. It-talba ta' wara tqarbin ser tintalab minn William Farrugia mill-Fakultà tal-Liġi. Il-mużika ta' din l-Ewkaristija qed tkun animata mill-kor u l-orgni taħt id-direzzjoni tal-Professur Michael Laws. Inħeġġukom biex flimkien nipparteċipaw bisħieħ din iċ-ċelebrazzjoni tal-Ewkaristija. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-paċi magħkom. Nsellem il-proretturi, il-korp akademiku, staff amministrattiv kif ukoll ilkom iżis studenti li se tiggradwaw, nistedinkom flimkien iċċelebraw din il-qudiesa biex ningrazzjaw il-Alla u li nitolbu wkoll f'din il-qudiesa għal dawk kollha għall-istudenti speċjalment li ġew nieqsa tul is-snin tal-kors u speċjalment ukoll f'dawn l-aħħar jiem. Biex nistgħu niċċelebraw kif jixraq din il-qudiesa ħuti jew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom il-Alla. Inti t-triq li twassalna int il-Missier Mulej ħniena. Inti l-verità li tmexxina lejn il-ġid Kristu ħniena. Inti l-ħajja li bja ngħixu fik Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem nitolbu.
Tieba u ħniena mulej ħares lejn il-qima tal-poplu tiegħek. Biex aħna li qegħdin irrażnu l-ġisem u niċċaħdu fiħtiġijiet tiegħu inqawwu lir-ruħ tagħna bil-frott ta' emejjel tajba. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla miegħek jgħixu jsantan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ittra ta' San Pawla Apostlu lill-Efesin. Ħuti, tniknux l-Ispirtu Santu ta' Alla li fih intom issiġillati għal jum il-fidwa. Imrar, saħna, korla, tajjir, ajjat. Dan kollu warbuh minnkom u wkoll kull ħażen ieħor. Kunu twajba ma' xulxin, ħennu għal xulxin, aħfru lil xulxin, palma Alla ħafer lilkom fi Kristu. Kunu mela tixbħu lill-Alla bħala awliet maħbuba u imxu fl-imħabba palma Kristu wkoll ħablilna u talilu nnifsu għalina, offerta u sagrifiċċju jfuħu quddiem Alla. Din il-kelma tal-mulej. Roddu ħajr il-Alla. Salm responsorjali. Qalb maqsuma u sobjena ma twarrabiex, o Alla. Qalb maqsuma u sobjena ma twarrabiex, o Alla. Ikollok ħniena minni, o Alla, fit-tjubitek. Fil-kobor tal-ħniena tiegħek ħassar ħtijieti. Aħsilni kollni mill-ħtija tiegħi. Naddafni mid-dnub tiegħi. Qalb maqsuma u sobjena. Oħloq fija qalb safja, o Alla, u spirtu qawwi ġeddet fija. La twarrabnix minn quddiemek, tneħħix minni l-spirtu qaddis tiegħek. Qalb maqsuma u sobjena. Għax lilek ma jogħġbokx is-sagrifiċċju, nofrilek vittmi maħruqa u ma tilqaħħomx. Is-sagrifiċċju tiegħi, o Alla, u l-qalb niedma, qalb maqsuma u sobjena ma twarrabiex, o Alla. Qalb maqsuma. Erġgħu duru lejja biqlubkom kollha, jgħid il-mulej, għax jien twajjeb u ħanin. Il-mulej ma'kom, Miegħek ukoll. qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien, Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: Mhux kull min jgħid li mulej, mulej, jidħol fis-saltna ta' smewwiet, iżda min jagħmel ir-rieda ta' Missieri li hu fis-smewwiet. F'dak il-jum ikun hemm ħafna li jgħiduli: Mulej, mulej, mhux f'ismek ħabbarna aħna, u mhux f'ismek keċċejna xjaten, u f'ismek għamilna ħafna mirakli. Imbagħad jien ngħidilhom: lilkom qatt ma kont nafkom, warbu minn quddiemi, intom li tagħmlu l-ħażen. Għalhekk, kull min jisma' dan kliemi u jagħmel li qiegħed ngħid jien, isir jixbaħ lil bniedem għaqli li bena daru fuq il-blat. Niżlet ix-xita
ġew il-widien, għamu l-irwiefen u ħabtu fuq dik id-dar, iżda ma ġarfitx għax kellha s-sisin tagħha fuq il-blat. Imma kull min jisma' dan kliemi u ma jagħmilx li qiegħed ngħid jien, isir jixbaħ lil bniedem iblaħ li bena daru fuq ir-ramel. Niżlet ix-xita, ġew il-widien, għamu l-irwiefen u ħabtu fuq dik id-dar u ġarfet, u kbira kienet il-qerda tagħha. Ġara li, meta Ġesu temm dan id-diskors, in-nies baqgħu mistaġba bit-tagħlim tiegħu għax hu kien jallimhom bħal wieħed li għandu s-seta u mhux bħal kittieba tagħhom. Il-kelma tal-mulej. Jum il-graduazzjoni huwa jum ta' ferħ u sodisfazzjon għalikom eżiż ħbieb u għal dawk kollha li akkumpanjawkom tul is-snin tal